ġieħ l-imġar jew l-onur rikonoxximent għall-ħidma tagħhom. Għalhekk nissieden issa lis-Sindku is-Sur Paul Vella biex jippreżenta l-onur rikonoxximent u lis-Sinjura is-Sinjorina Giulia Vella sabiex taqra l-biografija. Is-sena 2022 ma kienet xejn faċli għal din l-om żagħżugħa ta' żewġ tfal żgħar. Minħabba problemi ta' mart hija kellha bżonn tieħu trattament mediku. Fost il-ħafna deċiżjonijiet qiebsa li kellha tieħu, kellha saħansitra titlaq mid-dar tal-familja tagħha u tmur tgħix mal-ġenituri. It-triq kienet diffiċli u ta' tbatija kbira. Imma din il-mara minflok ċediet u qatet qalba kienet determinata li tħares il-qoddim, temmen fl-abilitajiet tagħha u mhux fid-diżabilità. Illum issib il-paċi fil-meditazzjoni, toffri coaching u tkun ta' spalla għal minu għaddej minn żmien diffiċli, kapaċi tbiddel il-perspettivi u taċċetta r-realtà, taqsam l-għarfien li kisbet biex tispira lill-oħrajn biex jieħdu kontroll ta' ħajjithom u qatt ma jaqtaw qalbhom. L-istorja tagħha hija ta' kuraġġ u inspirazzjoni għal ħafna. Sinjuri Angel Muscat. Grazzi lilek Sindku li tkun innominani għal dan l-onur. Kbiri ħafna u vera grata li qiegħda hekk illum. L-imġara li huwa qalbi ħafna u dan mhux biss għax rabbejt hawnhekk u issa qed nagħżel ir-rabbi lill-ulidi hawnhekk, iżda wkoll għax l-imġarrin huma vera qalbhom kbira. Kif tgħid l-emblema tagħna l-imġar wara ħażajr qalb-kbira l-ġurnata qed tikber iżda l-qalb dejjem tikber iktar u dan esperjenzajtu jien fl-esperjenza tiegħi għax sirt ħafna mħabba mill-imġarrin taw ħafna kuraġġ lili u lill-familja tiegħi. Ma nistax ma nirringrazzjax ir-raġel tiegħi li dejjem supportjani u jibqa' jissupportjani issa biex inxerret il-pożittività u l-ġenituri tiegħi li telqu kollox minn idhom meta kelli bżonnhom biex jieħdu ħsibi, il-ħuti n-nisa u l-irġiel tagħhom u n-neputijiet u lil kulħadd insomma. Grazzi ħafna.